Fl-Isptar Mater Dei waslu aktar ventilaturi li qed jiġu installati, dan bħala parti mill-pjan strateġiku sabiex pajjiżna ikun ippreparat għall-imxija tal-coronavirus. Dawn il-ventilaturi jintużaw fl-eventwalità li l-pazjenti jkollhom komplikazzjonijiet f'saħħithom u l-virus jonqothom iżjed. Waqt żjara fl-isptar, id-Deputat Prim-Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn dar iż-żoni l-ġodda li issa qed jiġu konvertiti għal dik ta' waħda mit-taqsimiet għal kura intensiva, fejn l-istess taqsimiet issa huma attrezzati b'ventilatur ma' kull sodda. F'Mater Dei hemm 4 żoni ta' kura intensiva u preżentament qed isiru xogħlijiet strutturali sabiex dawn l-ispazji fl-isptar jiżdiedu. Id-Deputat Prim-Ministru Chris Fearn fakkar kif pajjiżi oħra qegħdin jaffaċċjaw diversi sfidi fosthom in-nuqqas ta' riżorsi umani u ta' spazju fl-isptarijiet rispettivi tagħhom. Dan qed jiġri minħabba li mhux qed ilaħqu mad-domanda ta' pazjenti infettati li iktar ma jmur iktar qed jeskala b'mod iktar maġġel. Fl-isfond ta' dan, l-awtoritajiet tas-saħħa Maltin jibqgħu jappellaw biex iċ-ċittadini ta' dan il-pajjiż jobdu id-direttivi ħalli ma jiġux infettati ħafna persuni f'daqqa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.